Inkarn Psajla huwa l-poeta nazzjonali tagħna l-Maltin. Huwa kiteb fost l-oħrajn il-versi tal-innu nazzjonali tagħna l-innu Malti. Għall-bidu Dunkarm beda jikteb il-poeżiji tiegħu bil-lingwa tal-kultura ta' dak iż-żmien, il-lingwa Taljana. Imma mbagħad Dunkarm skopra ż-żbuħija tal-lingwa Maltija. Min dak il-moment qatt ma ħares lura biex tagħna numru kbir ta' poeżiji tassew sbieħ bil-lingwa tagħna, il-lingwa Maltija. Dawn il-poeżiji ta' Dunkarm Psajla huma tassew teżor kbir li għandna dejjem napprezzaw u nogħżu. Se nisimgħu lil Dunkarm innifsu jaqra poeżija li kiteb huwa stess. F'din il-poeżija Dunkarm juri d-dispjaċir tiegħu illi l-patriot Malti Dun Mikiel Xerri kien ittraskurat u minsi mill-poplu Malti. Dun Mikiel Xerri flimkien ma' bosta Maltin oħra kien ġie maqtul 140 sena qabel man kitbet din il-poeżija wara li ħasem f'konfuffa biex il-poplu Malti ma jibqax imjassar u maħqur mis-soldati Franċiżi. Il-poeżija għal Dun Mikiel Xerri Dunkarm kitibha fis-sena 1937. Kienet se tfaqqat tieni gwerra dinjija, allura kien żmien ta' biża u inċertezza. Fil-poeżija tiegħu Dunkarm juri d-dispjaċir tiegħu illi Dun Mikiel Xerri lanqas biss ħadd ma kien għadu għamillu monument. Illum f'misraħ l-Indipendenza ġewwa l-Belt Valletta għandna dan il-monument iddedikat lil Dun Mikiel Xerri u sħabu. Tgħid il-poeżija li kiteb Dunkarm kellha xi effett biex sar dan il-monument madwar 50 sena wara. Fl-istudju tal-istorja dan il-video jissejjaħ Sors Primarju. Dan għaliex il-vuċi li ser nisimgħu hija ta' Dunkarm innifsu meta kien għadu ħaj. Kontabni nistanajt kejk intarbija, meta ktieb il-ġrajiet ħabbit il-inijak, għax fika ġbitni l-ħila barranija, un-kelma sħiħa bħala ruq ta' drijak. Iżda kif ġejt fuq l-adba ta' rġulija, u xtaqt mbus lil-dak li qatt ma timijak, u fittisht immal xejn fuq l-art Maltija, ħaġra li turi fejn il-qabar tijak, jena reħxt u bkejt, għax rajt kien kienet xħiħa miegħek din l-art li ntħabbejt fis-sewwa, timħabba safja u bla nuqqas sabiħa. Għax tajfitna mabilek sab merquba, u għal qawwa li urejt qudiem l-għadewa, kienu jitkabbru bik Atene u Ruma.